Il-Gvern flimkien mas-Supretendenza s-saħħa Pubblika ħabru inizjattiva li se tinċentiva u żżid l-għarfien fuq is-saħħa mentali. Dan permezz ta' eżerċizzju fiżiku fil-parks madwar il-pajjiż. Fil-fatt waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-park ta' San Klement f'Ħażżabbar, il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Miriam Dalli flimkien mas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci ħabru l-kunċett ta' park fitness. Kunċett li permezz tiegħu issa familji u persuni li jżuru l-parks Maltin se jkunu jistgħu permezz tal-mobile isegwu lezzjonijiet differenti ta' attività fiżika li jistgħu jsiru fil-park stess. Dwar dan tkellimna ma' Iman Galja li huwa personal trainer. L-iskopu li l-park tużah bħala rotta biex tirriġu fih u f'kull punt li tieqaf ħajkollok 10 eżerċizzji differenti li tagħmel 10 repetizzjonijiet ta' kull eżerċizzju ovvjament tista' żidhom jew tnaqqashom skont il-persuna li qed jagħmel l-exercise. Il-Ministru Miriam Dalli qalet li fost l-għanijiet li għandha Parks Malta li tkompli s-saħħa u toffri kwalità ta' ħajja aħjar għal pubbliku permezz ta' spazji miftuħa. Irridu li noħorġu lin-nies mid-djar tagħhom jiġu f'dawn il-parks u jagħmlu attività fiżika. U issa ser ikun faċli ħafna li fuq il-website ta' Parks Malta, Parks Fitness, se jkunu qegħdin isibu eżerċizzji li faċli jsiru, jiddependi anke mill-livell fiżiku tagħhom, jista' jkunu prinċipjanti jew inkella iktar avvanzati u jistgħu jagħmlu dawn l-eżerċizzji fi kwalunkwe post u kwalunkwe park li għandna madwar il-pajjiż. Min ħatta Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci spjegat li huwa l-irwol tas-Supretendenza u l-awtoritajiet li jingħata l-appoġġ meħtieġ għal ħajja aħjar.